Il-Partit Nazzjonalista huwa kommess li jibqa' jaħdem sabiex is-settur turistiku jkompli jikber u jibqa' jkun magna ekonomika importanti ferm għal pajjiżna. U biex dan isir irid ikun hemm iktar investiment fil-ħiliet tal-ħaddiema għax huma l-qofol ta' dan is-settur tal-ospitalità. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta s-sibt filgħodu għamel żjara fil-lukanda Westin Dragonara f'San Ġiljan. It-turiżmu f'pajjiżna jista' jkompli jikber, it-turiżmu f'pajjiżna huwa magna ekonomika, it-turiżmu f'pajjiżna għandu opportunitajiet kbar illi aħna rridu illi inkomplu nakwistawhom għall-poplu Malti għawċi kollu. Tinvesti kemm tinvesti kollok kemm ikollok strateġija politika ambizzjuża u tajba anka fil-qasam tat-turiżmu aħna impenjati u determinati li nkomplu ntejbu dan is-settur fl-aħħar mill-aħħar tridu koll il-ħaddiem. Il-ħaddiem illi fuqu jistrieħ dan is-settur għaliex huwa based illi joħ kuntatt ħafna drabi mal-persuna. Kuntatt ħafna drabi mat-turist stess illi qiegħed jixtri dan is-servizz. Mal-wasla tiegħu huwa ntlaqa mill-General Manager Michael Camilleri Kemski, mid-Direttur tal-Operations Jonathan Borg kif ukoll minn Edward Bonello, Direttur tad-Dipartiment tas-Sales u l-Marketing. Matul din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista kellu l-okkażjoni illi jara l-frott tal-investiment li din il-lukanda għamlet fl-aħħar snin fosthom madwar 60 swit li daw kollha li joqogħdu fihom ikollhom esperjenza mill-isbaħ bl-aqwa servizzi kif ukoll veduti mill-isbaħ. Stajna naraw ukoll l-investiment li sar f'din il-lukanda f'dawn l-aħħar 3 snin, investiment ta' miljuni kbar ta' euro biex inkomplu ntejbu il-prodott turistiku ta' pajjiżna. Aħna nafu illi pajjiżna għandu miljuni ta' turisti illi jiġu matul is-sena imma rridu wkoll inkomplu mhux biss inwessaw ix-xhur illi fih jiġi t-turist. F'pajjiżna rridu wkoll inkomplu ntejbu dak illi nkunu qed noffru biex inkomplu nattiraw lit-turist anka fix-shoulder months. Bernard Grech iltaqa' ma' numru ta' ħaddiema li jaħdmu fil-Ċina kemm Maltin kif ukoll barranin hekk kif ta' kuljum iservu numru kbir ta' turisti u anke Maltin illi jżuru din il-lukanda. Bħala partit, il-politika tagħna tibqa' waħda illi lil-ħaddiem toffrilu xogħol u paga ta' kwalità dan nistgħu nagħmluh b'deċiżjonijiet għaqlin, deċiżjonijiet fid-direzzjonijiet tajba u deċiżjonijiet li jkunu bbażati fuq pjan u mhux li jittieħdu haphazard kif sfortunatament għadu jagħmel il-gvern preżenti. Min-naħa tiegħu Michael Camilleri Kemski, General Manager ta' din il-lukanda, tkellem dwar l-importanza li pajjiżna joffri l-isbaħ esperjenza lit-turisti. Aħna 5-star hotel. Allura il-guest li jiġi hawnhekk ikun qed jistenna expects li ikollu 5-star service. And we deliver 5-star from the minute you walk mill-bib prinċipali għall-estate tal-klient fej jiekol, fil-kmamar tagħhom, we maintain quality all the way. Tkellem ukoll dwar kemm għal din il-lukanda il-ħaddiema huma priorità. Aħna l-ħaddiema huwa number one priority. Kif dejjem ngħidulhom jien, is the people that make the company, not the company that makes the people. So that is our policy and the people come first and the rest follow. Bla dubju li s-settur turistiku huwa wieħed mill-muturi tal-ekonomija Maltija. Il-kontribuzzjoni tat-turizmu huwa enormi u l-compounding effect għall-ekonomija huwa m'għandix għalfejn ngħid jien imma huwa importanti ħafna għall-ekonomija tal-pajjiż. Preżenti għal din iż-żjara flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm il-kelliem tal-Oppożizzjoni għat-Turiżmu Mario De Marco kif ukoll il-kelliem għax-xogħol Ivan Castillo.